Il-Partit Nazzjonalista se jagħti wens lil min huwa dajjef u jtella lil min hu dajjef il fuq. Bħalissa għandek Gvern Laburista li jinteressaħ biss biex juri s-saħħa tiegħu biex jiġġieled lil min f'Malta jrid jitkellem minflok jara l-bżonnijiet tal-ħaddiema u kif se jżid is-salarju hekk kif hawn min mhux ilaħħaq mal-ħajja. Suppost il-Partit Laburista u l-Partit tal-ħaddiema iżda fin-nuqqas ta' dan se jkun il-Partit Nazzjonalista li jagħti wens lil min huwa dajjef u se jkun il-Partit tal-ħaddiem. Stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Radio 101 fil-messaġġ tiegħu jinbiss qabel il-festa ta' Jum il-Ħaddiem. Il-Gvern Laburista minflok qed jara l-bżonnijiet tal-ħaddiema. Minflok qed jara meta jinfirdu l-familji u allura dan is-salarju kif ħajbda jlaħħaq ma' din il-firda, minflok jara kif hawn min sal-aħħar tax-xahar ibatu u jbati bil-bosta, iddeċieda illi Jum il-Ħaddiem jiddedikah biex juri s-saħħa tal-Labor, s-saħħa ta' Joe Muscat u biex jiġġieled lil min f'Malta jrid jitkellem. Dak kif jaħseb il-Gvern u l-Labor fuq il-ħaddiem. Li suppost huwa l-Partit tal-Ħaddiem, il-Partit Nazzjonalista minflok ħajkun hemm, ħajkun qiegħed bil-qiegħda fil-kmamar fejn jaħdmu l-ħaddiema, bil-qiegħda fuq l-imwejjeġ ġol fabriki, bil-qiegħda ġol kċejjen fejn isajru, bil-qiegħda fejn dawk li jaħdmu ta' filgħaxija ta' bil-lejl, bil-qiegħda fejn il-ħaddiema tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wara għamel kontrast bejn il-kliem li kien juża l-Partit Laburista u l-istess Prim Ministru Joseph Muscat li dak iż-żmien kien ibeżża biex pajjiżna ma jidħolx membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea. Fost diversi argumenti li kien juża, il-Partit Laburista kien iddikjara li jekk nidħlu fl-Ewropa ikunu jistgħu jiġu friżati l-embrijuni meta llumu għall-Gvern Laburista stess li qed jimbotta din l-aġenda. Dan huwa gvern il-konvenjenza hija l-iktar ħaġa faċli għalih. Illi l-ġbir tal-voti għal kwalunkwe kost huwa dak illi jara biss u kuljum. U n-nies insihom. U hawnhekk il-Partit Nazzjonalista jrid juri s-saħħa tiegħu, u hawnhekk il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni jrid juri kapaċi għal darb'oħra jerġa' jinżel fid-djar tan-nies, jerġa' jinżel fl-uffiċini, fil-fabriki, fit-toroq, fil-każini, jerġa' jinżel għand in-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stqarr li għandna gvern ta' konvenjenza għal kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li jrid pjan fit-tul u jara x'inhuma l-bżonnijiet ta' Malta. Hawn nirrefera għal deal ħażina fix-xiri taż-żejt illi l-gvern iffirma mal-kumpanija Sokar u t-telf li ġara pajjiżna u li għalih irid jagħmel tajjeb il-poplu Malti. Dawk 40 miljun f'sena waħda biss. Dan huwa kontratt li sar għal 18 sena. U prezzi fissat għal 10 snin. Mela dik is-sena insterqu minn il-Maltin u l-Awċin 40 miljun għal dik is-sena waħda biss. Meta mistoqsi dwar l-edukazzjoni Adrian Delija tkellem fuq il-ħaddiema u ż-żgħażagħ u qal li l-gvern lanqas hawn m'għandu pjan fit-tul fejn irid iwassal il-pajjiż. Waqt li qed ikollna 10,000 ħaddiem barrani f'Malta kull sena jeħtieġ li jkollna pjan fit-tul sabiex ikollna infrastruttura li tkun adegwata. Adrian Delija qal li fil-waqt li taħt Gvern Laburista n-numru ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw huwa wieħed għoli, il-Partit Nazzjonalista qed jippjana li l-akbar investiment ikun fuq iż-żgħażagħ biex jerġgħu iħossuhom akkaniti illi jitalmu u biex ibidlu l-wiċċ ta' pajjiżna. Dan biex iħossuhom parti mill-ħolma li l-Partit Nazzjonalista għandu għal Malta.